L-aspettattivi pożittivi għal pajjiżna u tkabbir b'saħħtu tal-ekonomija Maltija fisser li pajjiżna kompli għattir aktar negozji biex jiftħu jimirħu fosna, iżda mhux biss. Dan wassal domanda aktar qawwija ta' persuni li jaħdmu ma' dawn il-kumpaniji fosthom accountants professjonisti. Minkejja d-domanda għax-xogħol fl-accounts f'Malta żdiedet meta wieħed jara kemm qed joħorġu studenti gradwati f'din il-professjoni jara li hemm diskrepanza kbira. Propju dwar dan tkellimna ma' Dr. Ivan Grixti, membru tal-istaff akademiku fil-Fakultà tal-Accounting, li esprima tħassib dwar il-fatt li mhumiex jiggradwaw accountants biżejjed, bil-konsegwenza li ilhom jiġu impjegati accountants barranin. Hemm bosta raġunijiet, partikolarment demografika l-fatt li naqsu twelidijiet, imma anke l-fatt il-pluralizmu fl-edukazzjoni, ġifier l-opportunitajiet li jeżistu għażażagħ Maltin illum fjorixxew ħafna. Pereżempju, l-opportunitajiet li jeżistu fl-informatika. Dr. Grixti spjega li l-professjoni ta' accountant titqis bħala kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali tal-pajjiż, waqt li anke ta' suġġerimenti kif din l-isfida li waħda internazzjonali tista' tiġi solvuta u spjega li l-professjoni ta' accountant mhijiex biss numri, iżda wkoll xjenza li qed narawha tevolvi, tiżviluppa u toffri ħafna opportunitajiet. L-avvanzi li saru anke fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali dijet tgħin ħafna biex ċertu proċessi tas-soltu ngħidilhom jien tagħmilhom magna, imma xorta jibqa' l-fatt li inti għandek bżonn ċertu mħuħ li mbagħad jkunu qed jissorveljaw dak li jkun għaddej. U fl-istess ħin fil-kuntest lokali għax din rid ngħid mhijiex problema biss lokali f'Malta, ġifier anke ġurisdizzjonijiet oħra għandhom l-istess problema ta' nuqqas ta' accountants. Aħna qed nimpurtaw. Dr. Grixti għal dan ftit tal-jiem wara li 41 student li preżentament qegħdin isegwu l-aħħar sena tagħhom fil-Masters tal-Accounts tellgħu l-konferenza annwali tagħhom. Konferenza li fiha ppreżentaw ir-riċerka tagħhom l-istudenti kollegi, lecturers u bosta entitajiet fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Fortunatament dak il-grupp qegħdin 41. Jien niftakar żminijiet meta kienu konna 100 accountant qed jiggradwa kull sena, jiġifieri id-distak fl-istatistika qiegħed hemm. Dal-aħħar 11-il sena, wieħed mill-kollegi tiegħi fid-dipartiment, ħass il-bżonn li noħolqu din l-attività fejn nagħtu l-opportunità l-istudenti tagħna li fil-waqt li nġalhom jaħdmu fuq materja partikolari għax aħna l-qasam tagħna huwa dinamiku ħin kollu jinbidel, imma fl-istess ħin kollhom l-opportunità anke illi jippreżentaw dak li jkunu fitxew u kitbu fuqu. Għal din il-konferenza attendaw wkoll il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri fost oħrajn.